waħdi naħseb ftit dak li qed jerfali id-destin min jaf x'hemm mistur bejn isħab il-waqtiet li jagħti ferħu l-qalb noħlom ġrajiet mimlija kuluri ġanetha kollhom avventuri ferħudak ma' sħabi jitlu kull imkien medin kif itir iż-żmien nixtieq futur li jifrex fuqi daw li jagħmilx ħalli jisbaħ xemx tal-jiem sajfin matul is-snin joffri kuraġġ u tama soda biex naffaċċja dak li ġej il-kemm mixtieq fl-eqel tal-jum u tul il-lejl Naf ukoll li mhux kollox bejjaħ min jaf jekk ħajti għax titkellaħ xi siltiet li jistgħu jitfgħu xi ftit ġbal fuq il-jiem u jkellru dak li sar nixtieq futur li jifrex fuqi daw li jagħmilx ħalli jisbaħ xemx tal-jiem sajfin matul is-snin joffri kuraġġ u tama soda biex naffaċċja dak li ġej il-kemm mixtieq fl-eqel tal-jum u tul il-lejl nixtieq futur li jifrex fuqi daw li jagħmilx ħalli jisbaħ xemx tal-jiem sajfin matul is-snin joffri kuraġġ u tama soda biex naffaċċja dak li ġej il-kemm mixtieq